Beda l-proċess biex Fawdex isir l-akbar proġett ta' spazju miftuħ li qatt sar f'din il-gżira. Dan hekk kif l-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex nediet proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-proposta li fiċ-ċentru tal-Belt Victoria jitwettaq proġett ta' riġenerazzjoni urbana mifrux fuq medda ta' 22,000 metru kwadru. Dan il-proġett huwa inkluż fil-Manifest Elettorali Malta Flimkien u kien tħabbar mill-Prim Ministru Roberta Bela bħala parti mill-investiment ta' 700 miljun euro f'7 snin sabiex jiżdiedu l-ispazji ħodor u miftuħa madwar il-pajjiż. Kif spjega l-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, ċentrali għal din il-viżjoni u għal fatt li ż-żona li llum hija okkupata minn parkeġġ tiġi trasformata fi spazju miftuħ u aċċessibbli għal kulħadd, filwaqt li jinħoloq ukoll parkeġġ taħt l-art li jkun jilqa' fih madwar 800 vettura. Ser nkunu qegħdin nintroduċu numru ta' toroq jew spazji li huma pedonali li jinbidlu għal spazji pedonali fejn propju wkoll hemmhekk iridu nindirizzaw li ikollna inqas karozzi jiġru ġewwa ir-Rabat, inqas traffiku, inqas tħaħen u aktar spazji miftuħa għal pubbliku u għat-tfal tagħna. Il-Ministru għal Għawdex stqar li din il-proposta li qed tressaq l-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex tibni fuq il-viżjoni tal-Gvern li jiġġenera spazji miftuħa fiċ-ċentru tal-bliet wirħula tagħna. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex Mario Borg għal il-proċess ta' konsultazzjoni se jistieden lil dawk kollha interessati biex jagħtu l-kontribut tagħhom sabiex dan il-proġett jindirizza l-isfidi preżenti u dawk futuri. Dan il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika ħajdu miftuħ sal-1 ta' Settembru għandna xahrejn sħaħ li fosthom ħajsiru numru ta' laqat mal-pubbliku in ġenerali kif ukoll ma' stakeholders partikolari li fosthom hemm il-Kunsill Lokali u l-Komunità tan-Negozju ġewwa il-Belt Victoria. Borg stiedel lil kull min hu interessat biex jikkontribwixxi waqt dan il-proċess ta' konsultazzjoni fejn il-proposti u d-dokumenti neċessarji huma disponibbli għall pubbliku minn fuq is-sit elettroniku tal-istess awtorità.